Fl-ewwel sena mindu daħlet fis-seħħ il-liġi li ġabet riforma fis-settur tal-kera ġew irreġistrati kważi 30,500 kuntratt ta' kirijiet privati. Dan huwa riżultat pożittiv ħafna l-ewwel sena mindu l-Awtorità tad-Djar bdiet isservi bħala regolatur tas-suq tal-kirijiet privati. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdés spjega kif ir-riforma llum qed tassigura trasparenza, stabilità u sigurtà. Stqarr li s-suċċess ta' din ir-riforma huwa dovuta għal proċess twil ta' konsultazzjoni mal-partijiet kollha interessati. U ħabbar ukoll qed jinħatar osservatorju tal-kirijiet residenzjali privati sabiex jagħti ħarsa iżjed mill-qrib lejn l-istatistika miġbura minn din l-ewwel sena. Il-Malti huwa wieħed mill-akbar investituri tal-proprjetà. U allura meta tara inti settur bħal dal qed ikun organizzat, għall-ewwel darba l-investiment li qed isir mill-Maltin qed ikollu wkoll qafas fih l-Awtorità Djar li mhux biss isib sostenn għal settur bħal dan imma jgħin biex ikompli jiżviluppa l qudiem. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackey spjega kif Mejju l-Awtorità tad-Djar waqfet ukoll panel ta' arbitraġġ li qiegħed isolvi b'mod spedit kwistjonijiet żgħar rigward ħlasijiet u manutenzjoni li ma jammontawx għal aktar minn 5,000 euro. Spjega wkoll kif sezzjoni ġdida fih dan l-Awtorità tad-Djar wiġbet aktar minn 28,000 telefonata ta' inkwilini u sidien. Spjega kif issa l-pass li jmiss huwa li l-Osservatorju maħtur wassal għal pubblikazzjoni ta' 2020 Malta Residential Study. Illum għandek iktar minn 30,000 kuntratt li ġie reġistrat fl-ewwel sena li huwa ekwivalenti għal iktar minn 600 kuntratt fil-ġimgħa u allura l-iskop tagħna huwa li l-Osservatorju mhux biss iħalli d-data fuq il-pjattaforma online imma janalizza u minna joħorġu rakkomandazzjonijiet għal policy makers.